Il-paċi magħkom. Qegħdin fir-Randan u kif hija tradizzjoni aħna l-isqfijiet inwasslulkom ittra pastorali. U għal din id-darba jiena flimkien ma' l-Arċisqof Monsignor Charles Xikluna qegħdin nippreżentawlkom din l-ittra pastorali dwar Kristu, il-mediċina tal-mart tagħna. Għaliex min minna ma jafx x'inhu il-mart. Fl-istess nifs li semmi il-bniedem ma tistax ma semmejx il-mart. La darba aħna dajfejn, aħna suġġetti għal-mart. Imma għalkemm il-mart huwa parti mill-istorja ta' kull wieħed u waħda minna, mhux kulħadd jiffaċċjah bl-istess mod. Hemm min jaċċetta il-marda u jgħix biha, imma hemm min jitgħawweġ, jitkisser taħt il-pejs kiefer tal-mart. Anzi ħafna drabi mal-persuna marida ibatu tal-familja u dawk ta' madwaru. Meta qegħdin nitkellmu dwar mart, ma nifhimx biss il-mart fiżiku, imma hemm mart ieħor li kapaċi jerrina minn ġewwa. Nagħti xi eżempju. Hemm mart li jolqot u joqtol ir-relazzjonijiet ta' bejnietna, speċjalment dawk familjari. Mart li imermer ir-relazzjonijiet fil-komunità ekklesjali u fid-diversi oqsma tas-soċjetà. Imbagħad hemm mart ta' natura morali. Il-koll nafu x'inhu t-tajjeb, x'inhu l-ħażin. X'għandna nagħmlu, x'm'għandniex nagħmlu. Infatti San Pawl jgħid li kull bniedem għandu dan imnaqqax f'qalbu. Imma fatt ta' drabi insibu ruħna qegħdin nagħmlu dak li ma nixtiequx nagħmlu, b'konsegwenzi koroħ għalina nfusna u għall-oħrajn. Hemm mart ta' natura spiritwali, meta l-bniedem minkejja li jagħmel ħiltu biex jgħix ħajja onesta, iħossu sajjem minn Alla. Ma jkunx jista' jifhem kif dan Alla jinħbielu u donnu jitilqu waħdu. U għalhekk spiss jistaqsi imma fejn hu Alla? Għaliex Alla jibqa' daqshekk sieket? Hemm imbagħad ġerħat emozzjonali meta l-bniedem jintebaħ li qed jiġi skartat, tradowt, umiljat, kalunjat, imqarraq, trattat inġustament. Dan il-mart jimlienna b'ħafna dieqa. Qalbna titqal, ninalqu fina nfusna u ninqatgħu mill-oħrajn. Ħar minn hekk huwa meta ħaddieħor iwarrabna minħabba il-mart tagħna. Flok ma nsibu il-ken u l-faraġ, nintebħu li hemm min qed jistħi jgħid li jiġi minna. Aħna li aħna murda. Spiss ma jibqgħux jodduna fiċ-ċrieki tagħhom minħabba l-effett tal-feriti li jkollna. Il-komunità nisranija mhijiex ħielsa mit-tentazzjoni li twarrab lil min jimrat u hekk tkompli takes lil min hu magħkus. Ftit jimilu ċċelebrajna il-festa tan-nawfraġġju ta' San Pawl. Forsi hemm min jaħseb illi tul it-tliet xhur li Pawlu kien fostna huwa qatt jagħmel qaddis u forsi wkoll jagħmel xi festa. Imma skont dak li jgħid San Luqa, jiġifieri dak li jikteb l-Atti tal-Apostli, Pawlu ħaġa waħda għamel bil-ministeru tiegħu bħala Apostlu ta' Ġesu Kristu maħtur għall-Vanġelu. Huwa fejjaq
lil missier Publiju li kien marej bid-deni u d-diżenterija. Wara dan il-fejqan, in-nies ħarġet bi ħġara u resqulu lill-morda tagħhom biex jeħlishom mill-mard. Mela dan kien il-qofol tal-attività pastorali tal-Apostlu missierna Pawlu. Dan għandu jagħmlilna il-qalb. Għax jekk il-feriti huma parti mill-identità tagħna l-bnedmin, jekk naħbtu nitilfu kull tama minħabba il-pejs tal-mart tagħna, illum nistgħu nersqu għand dak li fismu Pawlu fejjaq, għand Ġesu Kristu. Dak li għadda mit-toroq tal-Palestina jgħallem u jfejjaq, illum ukoll jgħaddi mit-toroq tagħna, mit-triq tiegħek, qrib tagħna, lest li jfejjaqna minn kull xorta ta' mart. Nistgħu ngħidu li ma hemm l-ebda marda li ma tistax titfejjaq minn Ġesu. Ħaġa waħda hija meħtieġa, illi inqedu il-qagħda vera tagħna qudiemu konvinti li hu għandu kelma li tfejjaq il-ġerħad. Għalhekk nixtiequ li matul dan il-ġublew tal-ħniena jidbu f'widnejna il-kliem tal-Apostlu Ġagbu meta jgħid hemm xi ħadd marid fostkom, ħalli isejjaħ lill-Presbiteri tal-Knisja, ħalli dawn jitolbu għalih, jidilguh biż-żejt f'isem il-mulej. It-talba tal-fidi issalva lil-marid. Kliem San Ġagbu. Din hija l-missjoni tas-saċerdot, mhux li jikkundanna jew jiskomunika, imma li jpoġġi idejh fuq il-marid u jitlob fuqu il-ħniena ta' Alla li tfejjaq. Għalhekk bħala isqfijiet tagħkom nagħmlulkom appell biex jekk hawn xi ħadd fostna li hu marid fil-familja tagħna, fil-komunità tagħna, ngħinuh jersaq lejn il-preżenza ta' Kristu. Li kif isejjaħlu Santu Wistin huwa it-tabib tal-kuxjenzi. Fi kliem San Ġorġ Preka, fl-isptar ta' Kristu li fih diversi swali bħalma hija dik tal-kurla, tal-ejra, tal-mibeda, tax-xeħħa, tas-serq, tal-vendetta, it-tabib tas-sema jagħti il-kura li tkun taqbel mal-marda tar-ruħ biex il-bniedem jista' ifieq u jkollu il-paċi. Il-miġja ta' missierna San Pawl fostna tfakkarna wkoll fl-impenn li aħna għandna biex inkomplu nieħdu ħsieb dik il-Knisja li il-pedamenti tagħha tqiedu mill-Apostlu. Mal-medda ta' żmien, il-viżjoni tagħna dwar kif għandha tkun din il-Knisja setet iċċajpret. Tant illi hawn min għandu fehmiet imħawda dwar dan. Bl-azzjoni tiegħu Pawlu jurina li il-Knisja hija magħmula mill-morda. Dik li l-Papa Franġisku sejħilha sptar fil-kamp tal-gwerra li tilqa fija il-feruti. Uħud minnhom midruba tant serjament li ikun impossibbli li jerġgħu ikunu sħaħ bħal qabel. Jekk nagħmlu mill-Knisja spazju riservat għan-nies spiritwalment b'saħħithom, inkunu qegħdin nittradixxu is-sejħa tagħna u niskoraġġixxu lil min hu ferut li jidħol u jpoġġi madwar l-artal. Jekk nagħmlu dan, inkunu ninsew dak li qalilna li mallim.
it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma b'saħħithom, imma il-morda. Mhux il-ġusti ġejt insejjaħ, imma lil-mitinbejn. Sant Augustine iwiddibna biex noqogħdu attenti, għax min jaħseb li hu spiritwalment b'saħħtu huwa marid. U ma jfieqx għaliex ma jħossx il-bżonn li jersaq għand Kristu. Mentri dawk li ammettu li huma morda ifittxu il-ken għand Ġesu li jfejjaqhom. Il-kittieba tal-Farizej ta' żmien Ġesu kif rawh jiekol mal-mitinbejn u mal-pubblikani qalu lid-dixxiepli tiegħu, dan għaliex jiekol mal-pubblikani u mal-mitinbejn. Ġesu semagħhom qalilhom it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma b'saħħithom imma il-morda. U nerġgħu intennu, mhux il-ġusti ġejt insejjaħ imma il-mitinbejn. F'dan l-isptar fil-kamp tal-gwerra fejn diversi qiegħdin jilagħbuha mal-mewt, m'għandniex noqogħdu nistaqsu kemm il-marid pereżempju għandu it-zokkor jew il-kolesterol għoli. Għax dak li jeħtieġ il-marid f'dan il-mument huwa xi ħaġa aktar importanti li ngħinuh jitbiet mill-mewt. Imbagħad wara nkunu nistgħu ngħinuh jirkupra aspetti oħra ta' saħħtu. B'dan qegħdin ngħidu li fil-Knisja Sptar l-aktar ħaġa essenzjali hi li l-bniedem tal-lum jintebaħ li Alla jeten, li Alla jeżisti. U li dan Alla tant iħobb lid-dinja li tana lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih isalva. L-ewwel hemm bżonn nonfħu fuq il-ġamar tal-fidi li qiegħed inejn. Imbagħad meta jerġa' jitkebbes in-nar, imbagħad nitkellmu fuq punti oħra bħalma huma ir-regoli tal-morali. It-tħabbira tal-imħabba ta' Alla fed-dej tiġi qabel kull obbligu morali u reliġjuż. Jekk nagħmlu xort oħra, x'aktarx li nkunu npoġġu il-karettun qabel iż-żiemel. Għax kif nista' nitkellem dwar il-kmandamenti tal-Alla jekk ma nafx lil dak li tawulna. Meta ma nafx jien lil Alla, l-istess kmandamenti isiru bħal ingassa ma' onqna li tifgana. Mentri meta naraf lil Alla li jħobbni, il-kmandamenti jisiru għodda meħtieġa biex niksbu il-ħelsien sħiħ. Ma nistgħux inwarbu li minnu marit għax Alla jaf iżurna f'persuna dgħajfa. Is-sitwazzjonijiet ta' miżerja huma għal Alla okkażjoni ta' ħnina. Il-mart li jolqotna jaf iservi ta' opportunità biex Alla juri li huwa qrib tagħna. Għax kif jgħid San Pawl, Alla għażel id-dgħajfa tad-dinja biex iħawwat lill-qawwija. Għażel lill-mistmerra tad-dinja, in-nies li m'huma xejn, biex iġib fix-xejn lil dawk li huma xi ħaġa. Għalhekk nagħmlu l-qalb. Nagħmlu l-qalb lil dawk li jħossuhom dgħajfejn, partikolarment dawk li għaddejjin minn xi żmien diffiċli fil-ħajja ta' żwieġ u l-ħajja tal-familja. Nagħmluhom il-qalb biex isibu posthom fil-Knisja għax Alla jaf jinqeda bihom biex jgħallem lil min jaħseb li huwa għaref fil-ħwejjeġ ta' Alla. Il-mediċina li ġejja minn Alla u li għandha qawwa li tfejjaqna mill-mart kollu tagħna
għandha isem. Tissejjaħ miżerikordja jew rikonċiljazzjoni. Għax kollox telaq minn Alla li ħabbibna miegħu permezz ta' Ġesu Kristu bla ma qagħti iżomm il-kont ta' dnubietna. Anzi, kif naqraw fil-profeta Iżajja, u refa' fuqu il-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Għas-saħħa tagħna waqa' il-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna il-fejqan tagħna. Jekk il-bniedem marad għax nesa lill-Alla bil-mewt u l-qawmin tiegħu, Ġesu neħħa id-distanza li kienet tifridna minn Alla. Il-bniedem jibqa' ħieles jekk jilqax jew le dejn il-mediċina. Tant li bħal San Pawl intennulkom, nitolbukom f'isem Kristu għamlu ħbieb ma' Alla. Huma bla tarf il-modi kif Alla idewwaqna dejn id-duwa. Imma il-mezz sempliċi li minnu taslilna din il-qawwa li tfejjaq huwa is-sagrament tal-qrar, magħruf ukoll bħala is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni jew tal-penitenza. Meta permezz ta' dan is-sagrament il-bniedem iduq il-benna tal-ħnina ta' Kristu huwa jibda jintebaħ bil-kruwa ta' dnub u jibda jħoss l-indiema u jikkonverti. Fid-dawl tal-esperjenza li għandna bħala rajja tagħkom, aħna nagħmlu tagħna dak li jgħidilna l-Papa Franġisku. Hemm bżonn inqiedu b'konvinzjoni fiċ-ċentru tal-pastorali tagħna is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni biex jagħtina li immissu bidejna il-kobor tal-ħnina. Is-sagrament tal-qrar mhux maġija. F'ċerti sitwazzjonijiet dan is-sagrament huwa parti minn proċess ta' fejqan li jieħu iż-żmien. Hemm feriti li jibqgħu inixxu anke wara li nkunu rċivejna il-maħfra. L-assoluzzjoni hija doża mill-mediċina divina li tgħin fil-proċess tal-fejqan. Barra minn hekk, hemm feriti li għalkemm ifiqu iħallu il-marka warajhom bħal fil-każ ta' meta għalkemm jindem il-bniedem ma jkunx jista' isewwi l-ħsara li jkun għamel. Il-fatt li il-midneb minħabba ċerti ċirkustanzi ma jkunx jista' irreġġa lura l-arloġġ ma jfissirx li ma jistax jirċievi il-maħfra. Il-ħnina ta' Alla tant qejbla limitu li kapaċi tagħtina skandlu. Hemm min ma jifhimx kif Alla huwa dejjem lest biex iqassam din il-mediċina tal-ħnina. Imma jista' jiġri li aħna tqal biex naħfru għaliex kif għallem Ġesu inħossuha iżjed faċli naraw it-tibna li hemm fajn ħuna milli it-travu li hemm fajnejna. Huwa biss meta aħna noddu ruħna mal-mitinbejn li naslu biex ikollna l-umiltà u l-kuraġġ biex naħfru. Nhar l-Erbgħa li għaddew tajna bidu għar-Randan bħala tħejjija għall-Lejt il-Kbir. Is-sagrament tal-qrar huwa rigal li Ġesu tagħna dakinhar stess li qam mill-mewt. Fil-fatt, nhar il-Lejt fil-għaxija, Ġesu ġie f'nofs l-Apostlu qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu.
dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura. F'dan il-ġublew tal-ħnina nitolbu lill-Alla bl-interċessjoni tal-Madonna, saħħa tal-morda, biex it-taħriġ għaddejs ta' matul dan ir-randan imqaddes inħalluh jidlek biż-żejt, jinfaxxa il-ġrieħi biex ma' Kristu irxoxt inkunu ħolqien ġdejt. Natukom il-barka pastorali tagħna.